Taħt xemx li l-ankri numru kbir ta' ħaddiema qed jaħdmu qatih ħalli fawissu jlestu x-xogħol kollu ta' twessieħ ta' triq reġjonali. Din it-triq li seftit tax-xhur ilu kellha 4 karreġġjati issa qed tinbena mill-ġdid sabiex tibda takkomoda 6 karreġġjati 3 fuq kull direzzjoni. Il-perit tal-proġett Anton Zammit tkellem ma' One News u spjega li apparti x-xogħlijiet ta' twessieħ dan il-proġett se jkun qed jibdel l-angolatura ta' triq sabiex tiġi aktar sigura s-sewwieqa. Fil-fatt waħda mid-dawriet li hija sinonima għall-inċidenti se tkun qed tinbena mill-ġdid sabiex issa l-angolatura tiġi favur id-direzzjoni tat traffiku. Triq ġej iktar sigura, biddilna l-kamber, il-kamber kien qiegħed issa se jkun favur it-traffiku, wieħed meta jkun qed isuq il-karozza ħajħossa ħafna aħjar. Apparti hekk ukoll wessajna l-wisa tal-pont li hija wkoll element ta' sigurtà li issa se jkollna 3 karreġġati f'kull direzzjoni. Il-perit Zammit kompla jispjega li minħabba li l-pont l-antik kien inbena fis-sebgħinijiet, Infrastructure Malta kienet iddeċidiet li tibdel l-istruttura sħiħa li bħalissa qed taqsam minn fuq il-witt tal-imsida. Din l-istruttura li qed tinbena bħalissa hija wiesa madwar 23 metru u twila madwar 20 metru. Kull travu li qed jintuża f'dan il-pont huwa magħmul mill-konkos u jiżen aktar minn 24 tunnellata. Xogħlijiet simili jinsabu għaddejjin fit-triq Buqana fejn bħalissa qegħdin isiru wkoll ix-xogħlijiet sabiex tiżdied karreġġjat oħra fid-direzzjoni li jindimġaru Burmarrat. Tul din it-triq hemm ukoll il-pont sinonimu li jaqsam wiet il-qleja. Minħabba x-xogħlijiet ta' twessieħ ta' din it-triq, dan il-pont se jkun qed jinbena mill-ġdid bit-travi tal-konkos. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta spjega li dawn ix-xogħlijiet kien fihom numru ta' sfidi, fosthom il-fatt li l-ebda triq ma se tingħalaq għat-traffiku. Huwa semma wkoll li bis-saħħa ta' dawn ix-xogħlijiet li qed isiru mix-xitwa li ġejja l-ilma minn wiet il-qleja se jkun jista' jibqa' għaddej mingħajr ma jkun ostakolat. Hemmhekk kif kien illum sal-lum kellek pont fejn kellek anke ħajt fin-nofs diviżorju biex jissapportja dan il-pont. Li minħabba li qiegħed f'nofs il-wiet kienu qed jinġema' ħafna materjal meta tagħmel ix-xita. Allura kienet opportunità li fil-waqt li nibdluh għamilnieh b'mod differenti li il-pont jistreċċja mat-tul kollu tal-wiet, naddafna u għalhekk issa anki meta jkun lest u terġa' jkollna x-xita aktar tard din is-sena l-ilma jkun jista' jgħaddi ferm aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.